Għal darb'oħra il-Gvern Malti jibqa' jinsisti li m'għandux responsabilità politika xi jġorr wara l-qtil ta' Mirjam Paċ taħt it-terapin ta' dara stess. Għal darb'oħra Ministri tal-Gvern jiddefendu lil Ian Borg minkejja li anke l-Kamra tal-Periti kritikat bil-qawwi l-apatija tal-Gvern li 9 xhur wara li kienu resqu l-proposti konkreti għas-settur baqa' ma tax każ id-dokument tagħhom dwar ir-riformi neċessarji fil-qasam tal-kostruzzjoni. Ministru ieħor li baqa' jiddefendi lil Ministru Ian Borg wara t-traġedja tat-Tnejn kien dak tal-Ġustizzja, Edward Lewis. Net News taqsih jekk Borg li kien il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura u l-iżvilupp sa ftit ġimgħat ilu għandux jerfa' responsabilità. Jiena ma naħsibx li Ian Borg għandu jwarrab il-Gvern ħa azzjoni hemm investigazzjonijiet għaddejjin hemm kumitat tekniku li se jagħmel xogħol se nagħmlu dak kollu possibbli biex dak li ġara nhar it-tnejn ma jerġax jiġri. Staqsejnieh kif jista' jgħidlek meta Ian Borg kien responsabbli minn dawn ir-riformi. Kif tista' tgħid li m'għandux iwarrab meta Ian Borg kien proprju hu li nieda dawn ir-riformi li ovvjament ma ħadmux. Ian Borg għamel legal notice fl-2019. Jidher li l-Gvern għal darb'oħra qed jinħeba wara l-investigazzjonijiet biex jaħrab milli jieħu fuqu responsabilità ta' dak li ġara. L-ewwel ħaġa għadna fi stadju ta' investigazzjonijiet hemm inkjesta maġisterjali. Hemm il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Pulizija li qed jagħmlu investigazzjoni indipendenti, hemm kumitat tekniku li qed jara u jarbel kollox mhux il-legal notice. Imma dwar ir-responsabilità politika baqa' ma weġibx. Ma tix twieġeb dwar responsabilità politika, Ministru. Ministru ieħor li farfar kien Ian Borg, responsabbli mill-edukazzjoni. Responsabilità tittinġar minn min kisar il-liġi ma mexix skont il-liġi. U jgħidha għal darbtejn tlieta. Nerġa' ngħid, min kisar il-liġi għandu obbligu, hemm obbligu fuq l-investigaturi ta' pajjiżna fuq l-istituzzjonijiet biex jiresquhom il-qorti illum qabel għada. Madankollu għal Ian Borg, għal Edward Lewis u saħansitra għal Prim Ministru nnifsu ħadd mill-Gvern m'għandu responsabilità xi jġorr dwar dak li seħħ dil-ġimgħa.